Insemmilkom minn ġewwa Tel Aviv l-Iżrael fadal ftit tal-ħin qabel tibda il-tieni prova ġenerali għal Michela u d-delegazzjoni Maltija propju hawnhekk ġewwa l-Iżrael lejliet it-tieni semi-finali tal-Eurovision Song Contest. Irrid ngħidilkom li illum wara nofsinhar Michela kellha prova eċċellenti ħafna l-ewwel prova ġenerali u allura wieħed jittama li t-tieni prova tkun tajba wkoll u din hija verament importanti għaliex fiha tivvota il-ġurija tot 50% tal-vot. Se nsegwu silta qasira minn dak li rajna llum wara nofsinhar fis-sala hawnhekk ġewwa l-Expo Tel Aviv fejn Michela kellha l-ewwel prova ġenerali. Michela kellha diversi impenji hawnhekk ġewwa l-Iżrael fil-fatt anke rikordjat fuq l-Instagram tagħha bosta flash mobs flimkien maż-żefena tagħha. Irrid wieħed jirrimarka li ż-żifna li għandha Michela fuq il-park flimkien mal-erba' żeffina tagħha li juru ħafna diversi kuluri differenti li ovvjament jirrifletti fuq il-titlu tal-kanzunetta. Irrikordjat diversi flash mobs u din iż-żifna ntlaqet ferm tajjeb bil-fens u anke l-ġurnalisti li nsabu hawnhekk warajja fosthom f'dan iċ-ċentru tal-ġurnalisti jirrapportaw dan il-festival tal-Eurovision Song Contest u allura kellha wkoll f'dak deskritt bħala il-villaġġ tal-Eurovision kellha performance hemmhekk ukoll u tat interpretazzjoni tal-kanzunetta Chameleon quddiem il-fans li huma preżenti għal dan il-festival u għalhekk issa wieħed jittama li tkun ikkonċentrata kif sa issa dejjem kienet għal tieni prova ġenerali biex imbagħad ovvjament kollox jinsab lesta t-tieni semifinali ta' għada fil-għaxija. Jiena Edward Montebello minn Tel Aviv l-Iżrael ngħaddi l-linja lura lejn l-istudio. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.